9 persuni attendew għall-gradwazzjoni tagħhom bit-tlessija ta' suċċess fil-programm ta' riabilitazzjoni mill-użu ta' droga f'Samlas. It-tema ta' ċeremonja ta' din is-sena kienet sfidi u suċċess b'referenza għal ħidma ta' Caritas fost is-soċjetà Maltija tul dawn l-aħħar 35 sena. Waqt diskors li għamel id-direttur ta' Caritas intrigat qal li bħalissa Caritas qed tgħin il-55 resident li bħalissa tisegwu wieħed mill-programmi residenzjali u persuni oħrajn li qegħdin f'xi parti mill-vjaġġ u qed jieħdu servizz mhux residenzjali. Matul 2023 Caritas rat minn 108 persuni li ħabtu l-bib tagħha minħabba droga li minn dawn 257 kellhom admission fi programm residenzjali u 51 li ħadu servizz minn tal-ibwar. Rat ukoll 515 il-qarib ta' dawn il-persuni u 686 fis-servizz ta' counseling u social work ġeneriċi. Dan apparti li daħlet fi 23 skola u rat il-fuq minn 3000 tifel u tifla u waslet għand iktar minn 400 impjegat fi 19 kumpanija differenti. Dar Papa Franġisku u Dar Marija Dolores servew bħala shelter ta' emerġenza għal madwar 400 persuna fil-waqt li 19 persuna użew il-programm Reach. Dar Papa Franġisku kienet tajn wkoll l-iktar minn 1000 persuna vulnerabbli li ħadu servizz ta' ikel bl-ħlas. Bix-xogħol ta' Caritas li ma waqafx hawn biss kif fl-aħħar xhur rajna proġetti ġodda fosthom il-bini ta' Caritas St. Peter's Storage Facility b'kollaborazzjoni ma' Fondazzjoni San Pietru u wasal biex jibda l-bini ta' appartamenti fin-Naxxar wara li ngħatat dar b'donazzjoni lil Caritas minn persuna privata biex isir proġett ta' supported housing. Jidher li s-sitwazzjoni ta' droga aggravant f'pajjiżna kif is-sena l-oħra Caritas innotant li kompla jiżdied il-persentaġġ ta' nies li marru għall-għajnuna minħabba il-kokaina u l-crack cocaine b'dan il-aħħa is-56% tat-total tal-klijenti. Kienet l-ewwel darba li marru iktar nies għall-għajnuna minħabba l-ħaxixa 21% tal-klijenti milli għall-eroina. 17% tal-klijenti. Preżenti għal din iċ-ċeremonja kien hemm ukoll għadd ta' persuni li qed jingħataw servizz minn Caritas Malta fosthom dawk f'dar Charles Micheli u żgħażagħ residenti fiċ-ċentru terapeutiku għall-adolescenti tal-Ibwar, il-President ta' Malta Miriam Spiteri de Bono li ppreżentat ċertifikati lil dawk li mxew f'dan il-vjaġġ l-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi u l-Kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg.